San Pawl il-Baħar, waħda mill-ikbar lokalitajiet fi Gżejjer Maltin. Lokalità li mhux biss hija sinonima mat-turiżmu, iżda wkoll mal-bidja u l-ħut. L-erba' filgħodu segretarju parlamentari għall-bidja sajd u ħarsien tal-annimali Rodrik Galdes nieda l-ewwel edizzjoni tal-Festa Marittima f'San Pawl il-Baħar. Matul il-ġurnata tal-ħamis, sajjieda għaddasa u waqdiet mhux governattivi se jkunu qed idukaw lil dawk li attendu dwar dan is-settur tant importanti għal Gżejjer Maltin. Il-pubbliku se jkun jista' jara l-ġmiel tal-Gżejjer ta' San Pawl hekk kif se jsiru dawriet bid-dajes b'xejn, kif ukoll se jittieħdu wkoll ma' ġenb il-fish farms li hemm fil-viċinanzi. L-attivitajiet jibdew fl-10 ta' filgħodu. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar Mario Salerno qal li f'din il-lokalità jgħixu posta barranin u għalhekk dawn l-attivitajiet iservu biex jaqdu din il-komunità fid-diversità tagħha. Fil-fatt fl-iskola primarja ta' San Pawl il-Baħar hemm tfal minn 34 pajjiż differenti. Fil-għaxija se jkun hemm spettaklu ta' sfin u kant.